Il-festa l-kbira llum laħqet il-qofol tagħha kif l-4 vari rispettivi tal-Belt Valletta, dik ta' San Pawl, San Dominku, Sant'Ugustin u dik tal-Madonna tal-Karmnu iltaqgħu fi Pjazza San Giorgio fil-qalba tal-kapitali. Hemmhekk l-Arċisqof Scicluna mexxa mument ta' talb. Il-festa kienet tinkludi l-parteċipazzjoni tal-Knisja Kolleġjata ta' San Paolo Nawfragu, tal-Bażilika ta' Porto Salvo u San Dominku, il-Parroċċja ta' Sant'Ugustin u l-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu. Ħadu semm ukoll iż-żewġ soċjetajiet tal-Banda tal-Belt, dik tal-Lavallett u dik tal-King Zone. Il-programm inkluda lil vari wara li jiltaqgħu fi Pjazza San Giorgio jimxu triq ir-Repubblika lejn id-daħla tal-Belt. Hemm il-ġdid jefqu fi Pjazza Helsin quddiem il-Parlament u wara il-purċissjoni terġa' tinqasam ferba biex il-fari jimxu lejn il-knejjes rispettivi tagħhom. Intant iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-festa l-kbira bdew il-ġimgħa filgħaxija permezz ta' kunċert li sar fi Pjazza San Giorgio mis-Soċjetà Filarmonika King Zone u s-Soċjetà Filarmonika Lavallett tal-Belt Valletta.